L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika l-NAO ippubblika rapport li jkopri attivitajiet relatati ma' awditjar fuq entitajiet tal-Gvern, fosthom il-Korp tal-Pulizija. L-iskop tal-eżerċizzju fil-kuntest tal-Korp tal-Pulizija kien li jsegwi u jirrapporta fuq kontrolli interni eżerċitati mill-Korp brabta man nefqa fuq sara u allowances. L-eżerċizzju ta' awditjar oriġinali kien twettaq mill-NAO fl-2020 meta semma oqsma li kienu jeħtieġu titjib. Fir-rapport ta' follow-up li ġie publikat fl-aħħar l-NAO kopra it-tmien oqsma kollha ta' nuqqasijiet oriġinarjament identifikati fl-eżerċizzju tal-2020 flimkien ma' rakkomandazzjonijiet rispettivi u konferma li l-Korp implementa 100% ta' rakkomandazzjonijiet tal-NAO. Fis-qarrija tal-Pulizija ġie notat kif ir-rapport fost l-oħrajn ifaħħar l-introduzzjoni tal-Staffing and Major Events Unit. Dan il-unit jamministra sistema waħda diġitali u ċentralizzata dwar dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ħinijiet tax-xogħol tal-membri tal-Korp, inkluż is-sara. L-NAO jikkumenta wkoll b'mod pożittiv dwar il-ħidma mwettqa mill-Uffiċċju tal-Awditjar Intern tal-Korp li permezz tiegħu issaħħew ir-rakkomandazzjonijiet marbuta mad-diġitalizzazzjoni fih dan id-Dipartiment tar-Riżorsi Umani. Fil-konklużjonijiet tar-rapport, l-NAO innota b'mod pożittiv l-isforzi tal-Korp fl-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet kollha b'tali mod li tejbu l-preċiżjoni u t-trasparenza fir-rigward ta' reġistrazzjoni tas-sigħat tax-xogħol u l-proċessar tal-pagi. L-isqarrija tal-Pulizija qalet li dan kollu jixed l-impenn tal-Korp fl-aħħar snin li jsaħħaħ l-effiċjenza u l-effettività fl-operat tiegħu filwaqt li jagħti priorità lil prinċipji ta' governanza tajba. L-istqarrija temmet ittenni l-impenn li l-Korp jibqa' jipprovdi servizz professjonali u fdat biex jiżgura pajjiż sigur fis-sħubija mal-komunità.